Keith Schembri rreżenja mill-kariga ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru, deċiżjoni li ħa wara li kien ilu jikkunsidra li jirreżenja minn din il-kariga. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat li qal li tnejn filgħaxija Keith Schembri infurmah li se jkun qed jirreżenja mill-kariga tiegħu sabiex il-Gvern ikompli jaħdem u jibqa' miex il-quddiem b'serenità. Fil-jiem li għaddew jien kelli diskussjonijiet ma' numru ta' persuni fosthom Keith Schembri u l-bieraħ filgħaxija qalli li matul il-ġurnata tal-lum ħajkun qiegħed jirreżenja minn Chief of Staff tiegħi qalli sabiex il-Gvern ikun jibda' miexi il-qudiem b'mod aktar seren fil-ħidma tiegħu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu kliem ta' ringrazzjament lejn Keith Schembri tal-ħidma tiegħu matul dawn is-6 snin. Nirringrazzja il-Keith tal-ħidma illi ta' lill-Gvern fl-aħħar snin, nemmen li kellu rwol kruċjali, nirringrazzjah tal-li refa dan il-pis min-naħa tiegħu. Il-Prim Ministru qal li matul il-ġurnata ta' tnejn laqgħa l-Grupp Parlamentari Laburista, laqgħa fejn kull deputat kellu ċans jitkellem mod miftuħ. Qal li fuq talba tiegħu stess ittieħed vot sigriet fejn il-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista tavvota fiduċja fil-Prim Ministru. Kienet laqgħa miftuħa ħafna, mimlija b'responsabilità min-naħa ta' kulħadd fejn kulħadd ta' il-fema tiegħu jien ħadd nota tal-fema ta' kull membru tal-grupp parlamentari, tlabt illi jkun hemm vot ta' fiduċja sigriet illi sar b'mod sigriet u ingħatajt fiduċja b'mod unanimu. Il-Prim Ministru qal li huwa se jkompli jieħu deċiżjonijiet għal ġid tal-pajjiż. Dal-mument il-pajjiż għandu bżonn l-istabilità u l-mandat tiegħi u dak kollu li ħanagħmlu d-deċiżjonijiet li ħankompli nieħu fis-sigħat li ġejjin u fil-jiem li ġejjin ħajkunu immirati biex tkun assigurata din l-istabilità biex l-istituzzjonijiet ikomplu jaħdmu b'mod seren. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li s-Sur Mark Farrugia se jibda jokkupa l-kariga ta' Chief of Staff tiegħu fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.